Turija oħra tal-qasma profonda fil-Partit Nazzjonalista, id-deputat tal-Oppożizzjoni Evan Bartolo tal-Mosta appella lil dawk fil-partit li qataw qalbhom biex ma jitilqux għax l-affarijiet għad jinbidlu. Dikjarazzjoni bħal din għandha xamma ta' kif bil-mod il-mod qed taqbad ir-ritmu fost attivisti u partitarji nazzjonalisti, id-diskussjoni dwar jekk wasal xi żmien li bħalma sar fil-każ ta' Adrian Delija hekk ukoll jitneħħa minn postu il-kap attwali Bernard Gregg. Evan Bartolo kien qed jitkellem waqt l-aħħar waħda minn sensiela ta' laqgħat li qed jorganizza regolarment l-eks deputat tal-Partit Nazzjonalista Edwin Vassallo. Qablu fil-ġimgħat li għaddew kienu mistiedna u tkellmu wkoll Alex Borch u Adrian Delija, iż-żewġ deputati nazzjonalisti l-oħrajn illi dwar l-emendi tal-liġi tal-IVF fil-Parlament injoraw il-linja tal-wib tal-Oppożizzjoni. Ħafna minnhom jiġu li jiena qed qalbi u ħanitlaq u morta jkun ittesser. Le, dak huwa żball. Hemmhekk qed tażlu l-easy way out. Le, ibqgħu hemm għaliex id-dinja ddur. Id-deputat nazzjonalista Evan Bartolo akkuża lil Partit Nazzjonalista illi qed jarmi il-prinċipji tiegħu fi-sforz biex jipprova jintoġob ma' kulħadd. Iżda minkejja dan l-istħarriġiet tal-fema pubblika qed juru illi minflok qed jaqbad aktar ħut fix-xibka, il-ħut illi diġà hemm fix-xibka tal-partit qiegħed jaħrab. Ixtri karavan u dur mal-Kosta ta' Malta u għoddek il-ġelati. Hemmhekk timler, hemmhekk ilħaq ma' kulħadd. Meta tidħol fil-politika? Evan Bartolo qal li xi ħadd li ma semmex bismu wissieħ biex ma jmurx jitkellem fil-laqgħa ta' Edwin Vassallo għax jitlef jista'. Il-ħabib tiegħi l-onorevoli Adrian Delija attakjani ċembilli xi ħadd inti mhux sejjer il-laqgħa Edwinu. Mela xemm fil-laqgħa Edwinu? Oqgħod attent għax titlef tista' minn Referenza ċara l-fatt li anki kif inkiteb fil-medja soċjali, Bernard Gregg lil Bartolo għalaqlu kull opportunità li jitkellem fil-medja tal-partit wara li ma vvutax miegħu fil-Parlament, Evan Bartolo ringrazzja lil Edwin Vassallo talli taħ l-opportunità li esprimi il-femiet tiegħu. Grazzi għaliex tajtuli pjattaforma fejn ikun se nitkellem. Għaliex meta inti tieqaf b'daqqa ta' pinna jaqtaw mid-dinja. F'botta oħra lejn Bernard Gregg u l-klikka tiegħu u għalmenta dwar kif jittrattawh bħala wieħed bla utilità għall Partit Nazzjonalista. Għax għal xi wħud fil-Partit Nazzjonalista forsi Bartolo ix-xejn aħjar minnu. Nhar is-Sibt li għadda l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo ukoll ilmenta li nies qrib it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista warbuh u qalulu li huwa tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Bernard Gregg mhux talli injora l-uġieħ li esprima Arrigo talli saħansitra ħareġ igidbu.